Riċerkaturi u dawk li jfasslu l-politika iltaqgħu taħt is-saqaf tal-Esplora biex jiddiskutu triq il-qudiem għall-pajjiż. L-avveniment Science Meets Policy jifforma parti mill-konsultazzjoni li għaddejja għal Viżjoni Malta 2050. L-erba' pilastri tal-viżjoni kienu preżentati mill-konsulent Jonathan Spiteri li qal li dawn juru impenn biex titjib is-soċjetà u l-ekonomija. Parti importanti ħafna tal-vision hija l-konsultazzjoni. Inti jista' jkollok l-isbaħ vision fid-dinja, imma għal xejn tiġi minn persuna waħda, din il-vision tirrifletti l-aspirazzjoni tal-poplu u ta' kull settur u allura tikollna ħafna konsultazzjonijiet. Il-kontribut ta' dawk fil-qasam ta' riċerka u l-innovazzjoni huwa kruċjali għat tfassil tal-viżjoni, kif spjega s-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Kita Zoppardi Tanti. Aħna nemmnu bħala gvern bisħieħ li permezz tar-riċerka u l-innovazzjoni jista' jkollna ekonomija aħjar fejn tkun iktar produttiva u effiċjenti li fl-aħħar mill-aħħar toffri kwalità tal-ħajja aħjar għaċ-ċittadini Maltin u Ewġin. Din il-fema ġiet imtennija mill-Kap Eżekuttiv tal-Kamra tal-Kummerċ Marta Sportelli li waqt l-avveniment ifformat parti mill-panel ta' esperti u partijiet interessati li esploraw ir-rwol tal-politika mmexxija mir-riċerka u saħqu fuq l-evidenza bħala bażi għall-governanza. Importanti li kif għaddejjin bil-proċess tal-Vision 2050 jinstemmaw l-stakeholders kollha, partikolarment ukoll is-settur tan-negozju għaliex ir-riċerka u l-innovazzjoni hija importanti ħafna għalihom kemm biex inżommu il-produttività u nkomplu ntejbuha u wkoll fejn tidħol il-kompetittività. Il-konsultazzjoni pubblika dwar il-Viżjoni Malta 2050 tibqa' miftuħa sa' 9 ta' Settembru.